naħseb kulħadd jaf minnu Levi jew Levi, Matthew li kiteb l-ewwel Vanġelu jagħna fit-Testament Ġdid. Għażil din il-biċċa u relatajta maqsim il-ħobs. Għax hemm xi ħaġa vera interessanti fil-konverżjoni. Aħna nafu li f'Mark 2 insibu fejn Ġesu sejjaħ lil Mattew dan kien wara l-bank qed jiġbor il-flus tat-taxxa qam u telaq warajh. U hawnhekk hawn punt jindem kien kont ngħid imma kif qam u mar warajh. Hawnhekk naraw il-qawwa ta' Sidna Ġesu Kristu u tallimna wkoll illi bis-saħħa tagħna m'għandniex ċans illi immorru warajh, irid ikun hu l-Ispiritu tiegħu illi imexxina warajh, irid ikun hu li ġo qalbna ikellimna jgħidilna ejja warajja. U din għadha preżenti llum. Għadu Ġesu jgħidilna ejja warajja. U meta naħsbu fuq dan, ara vera x'imħabba kbiri din. X'barka għandna li Ġesu sejħinna l-warajh u kemm għandna napprezzaw iktar u iktar il-mewt u l-qawmien tiegħu. Illum smajna ħafna fuq l-infern. U l-infern fir-realtà m'għandu xejn tajjeb. Imma smajna wkoll ħaġa pożittiva illi jfakkarna f'dak. Is-salib ta' Sidna Ġesu Kristu. J.C. Ryle juża kelma sabiħa ħafna għal kundizzjoni tal-bniedem. Aħna nafu illi kollha midinbin u hemm raġuni għalfejn aħna mingħajr Kristu bl-Ispirtu tiegħu sejħinna m'għandniex ċans. Għax jgħid li aħna miż-żewġin madnub u miż-żewġin xi ġifieri hawnhekk. Għandek tajt kelma qisek kważi li inti tobdih li dnub u rid ikun il-qawwa ta' Kristu bl-Ispirtu tiegħu li jaqalak minnha. U hawnhekk irridu naraw il-kundizzjoni rrieda li konna fiha imma bil-qawwa ta' Kristu mitlam ġabna d-dawl. U dan li ħan niklu llum u li ħan ixorbu ifakkarna illi għandna x'għandna f'ħajjitna narawha kemm hi sabiħa ħadd inqered. Imma dak li Kristu tak mhux se jmut qatt. U d-dawl tal-ħajja ta' dejjem, grazzi lilu u grazzi l-mewt u l-qawmien tiegħu, issa iva li iktar possibbli. Dan ir-rigal ma nżommuhx magħluq għalina. Huwa skop ukoll għall-evanġeliżmu. Għax dak li tagħna Ġesu qalilna mmorru x'għandruh. Iżommuhx għalikom. Għax kif aħna salvati bil-qawwa ta' Kristu, hemm nies oħra jistgħu wkoll igawdu minn dan. Ejja nieħduha, nara ħafna nies meta nieħdu l-ħobs u l-inbit kulħadd hekk u jieħu. Illum nixtieq nara bissima bħala grazzi mulej għax xien illum ferħan għax titfakkarni illi fuq dak is-salib jien salvat bil-grazzi aħna tiegħek. Għandna Alla kbir, Alla ħaj, Alla veru illi bl-onji potenza tiegħu, bil-grazzja tiegħu u l-qawwa li salvak bil-ħniena wkoll. U jien apprezzaw dan, kull meta niklu u nixorbu speċjalment meta nkunu bħala kongregazzjoni flimkien. Għal-glorja ta' ismu. Amen.